Aħna ma nsegwux, aħna mmexxu. Kliem il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela meta f'attività politika fin-Naxxar innota li l-Partit Nazzjonalista iddikjara li huwa favur il-mekkaniżmu pożittiv li nieda l-Gvern biex tiżdied ir-rappreżentanza tan-nisa fil-Parlament. Dr. Abela qal li Gvern Laburista ma qadx jistenna lill Partit Nazzjonalista li għal żmien twil kien xettiku fuq l-idea. Aħna ma nsegwux. Wilid, għalhekk aħna mexxejja ta' dan il-pajjiż. Mexxejja flimkien magħkom. Ma qadniex nistennew l-oppożizzjoni kieku bqajna ma minna xejn. Kieku għadna nisimgħu mid-dubji li smajna mingħand l-oppożizzjoni u rridu ħaġa u rridu oħra, aħna konna determinati. Il-Prim Ministru semma l-laqgħa li kellu iktar kmieni din il-ġimgħa mal-Kunsill Konsultattiv tal-LGBT u spjega kif waqt il-laqgħa ġie diskuss is-suġġett tal-prostituzzjoni f'pajjiżna. Qal il-Gvern se jaħdem biex il-prostituzzjoni tiġi dikriminalizzata u jiġu eliminati l-inġustizzi billi fost l-oħrajn inħoloq programm li jgħin persuni li jmissu mal-prostituzzjoni ikollhom futur aħjar. Din hija bidla waħda mill-bidliet li flimkien Medward u Marosjen se mmexxu l qudiem li l-prostituzzjoni f'pajjiżna tiġi dekriminalizzata ma tibqax aktar rejat f'pajjiżna biex nindirizzaw din l-inġustizzja. Il-Prim Ministru spjega wkoll kif il-bidliet li għamel Gvern Laburista fl-aħħar snin komplew isaħħu l-pajjiż u jridu jibqgħu jsiru fi żmien li ġej fuq livelli differenti. Dr. Abela nnota li l-bidliet li għadda minnhom fl-aħħar xhur pajjiżna huwa xhieda ta' kemm il-Partit Laburista huwa b'saħħtu, b'differenza għall-Partit Nazzjonalista. Dak huwa li jiddistingwina mill-partit avversarju tagħna, mill-oppożizzjoni, li fil-waqt li huma medijin fil-ġlied intern, ġlied li dejjem tiela aktar isir intens, aktar ma jgħaddi żmien, aħna niffokaw kif se nkomplu dejjem naqdu u nżommu dan il-partit maqut. L-għaqda. L-importanza tal-għaqda. Għaqda li tidher ukoll fil-bidliet li qed isiru fih dan il-Partit Laburista. Hawnhekk il-Prim Ministru irringrazzja Randolph De Battista tal-ħidma strumentali tiegħu fl-aħħar snin fil-Partit Laburista u awgura lil Giorgia Zoppardi għal kariga ġdida tiegħu bħala kap eżekuttiv tal-Partit Laburista. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.